Per eżempju, storja oħra interessanti di taqqat il-Bibja mal-mitoloġija Griega. Mela, x'kien id-dnub ta' xjaten? Għax jgħidu is-superbja, għax is-superbja u kontra Alla, le. Il-dnub famuż dnub ta' xjaten, u din għad documented li dawn niżlu raw in-nisa li kienu ħolqu huma stess, naturalment huma meta ħolquhom fl-immaġina tagħhom, tajda l-Bibja bl-immaġina, u nisa sbieħ. Ma nisa għandhom dawn. X'nagħmlu? Le ta' ma nistgħux għaliex għax kien hemm ben mill-higher-ups ta' din għax aħna qed nitkellmu aħna, and this is very important. This is a classic case of colonialism. Fimt? Bħal mamlu l-Ingliżi ġew Malta, sewa, u l-Spanjoli ma daw ġewaw. This is colonialism. Sewa, issa daw għalulhom, isma' guys, ara marriċ fraternization mal-Adamu. Memx, aħna lina, intom għalli, aħna superior, aħna mħnix bħalhom. Kif kien jagħmlu l-Ingliżi wara kollox? Sewa, dik kienet ir-regola waħda mir-regoli li ġra. Naħseb vera għandek raġun fuq din ħaġa. Skolli għandi raġun. Pereżempju, le għax pereżempju dik ta' David, il-ġgant, u mbagħad pereżempju fil-Greek mythology jisemmu l-ġganti. Ta' David tal-ġgant terġa' dik storja oħra. Fil-fatt attwalment David ma mel xejn. Għax hekk taqra Bibja sew tiskopri dal-miskin li kien ġgant. Da kellu l-marda li kellhom il-ġganti kollha li kien dajjef. Kien dajjef. Per eżempju, some deviation di. Himminna bda l-ġganti, ġejt għalli jabda bil-bsaten, meta kellu wieħed. Għaliex? Għax daw li kunu gbar ħafna għandhom ħafna difetti, da ma jkunx jara sew, per eżempju. Wasluħ. Il-Bibja tajda wasluħ biex imur jiġġielet ma. Mela allura kellu l-vantaġġi kollha, David, mhux vantaġġi. Fimt, aħna naqraw kollox bil-maqlub. David kien naqra pokrita, kien nisa taħat ieħor kien jisraq. David kien x'ismu għaw, x'għidulu għaw, sekattajt Robert Barron. You know, I mean, għaw kollu tijaj, dik il-rida ġiba. Nafx nam. Isma, ħantik ġob xbin ta' biex l-armata. Thank you. Mela, għara, mur emmek ħalli toqtol l-dawwa tagħna ħadd intela bil-glorja. Sakemm mara ħadd niklu l-mara. Da San David, dawn ammiraw. Għara da xejn ta' mela. Mela isma' ħadi. Mela daw niżlu fid-dinja. Raw daw in-nisa, u daw kienu xi 120. U għallu isma, u da li kien hemm miegħu li kien hemm ma da il-major tagħhom xi ta' nsejxin. Għallhom isma' żomm daqsxejn waħda, mhux għandna għadda isma' nabbuhom jew nabbuhom. This is the Bible ta' this is the Bible. Din min vinta xejn. Qed nuża kliem iktar modern li nistgħu nifhmuh, imma nabbu, isma' żomm daqsxejn nabbu. Mhux imbagħad għandna għaxin għall-kap tagħkom kulħadd jitlaq lemmu u niblaħħajjin. Għallu le niftehmu nagħmlu kitba bejnietna. U vera, miktuba li jagħmlu kitba bejniethom daw. Iva on mount ma nafx x'inhi. Hemm isem li jiġri huma jitlu responsabbli kollha kemm huma. This is written, the Bible, għadħat mela xinu. U daw nislu, u ħadu l-nisa tal-medmin, daw jazlu oġbuhom, you know. U kisru l-liġi militari tagħhom. This is all about military. Il-Bibja kollha fuq il-militar. La iktar laqqas inqas. Il-Bibja fuq hekk biss titkellem. Xejn ħsiet. Kważi reliġjoni tal-bidu kollha. Ija, għalek ma il-reliġjoni tal-bidu, ma m'hemm xejn spirituali, da m'hemm xejn spirituali, ġifieri dana mhux għax is-superbja u ħada le mhux hekk għamel, da kien hemm regola għalulhom kif kienu qalu lill-Amerikani meta daħlu f'Berlin, għallhom no fraternizations with the German.
Hekk kienet għal-bidu, bizmien, mbagħad jardu l-malal, mara, unbidlet, sawa, għax imbagħad fim. U din l-istess ħaġa eżatt, sawa. Daw kellhom, però l-bosses kienu jafu għaliex ma ridux li jitħaltu mal-bnedmin. Għaliex, għax u detajda l-Bibja, il-produce tagħhom kienu ġganti. U isemmihom, dana qed nitkellmu fuq Noe fil-xismu, li kienu giants, ħanajdlek, heroes of renown of old, ħaġek qegħdin, u li huma dawk l-eroj antiki magħrufin ma' kulħadd. It-tfal tagħhom. U min huma l-eroj antiki, mhux il-Griegi. Astja. Kellek xi esperjenza tal-paranormal jew xi ħaġa inspjegabbli jew inkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.